F'inqas minn 24 siegħa wara li fuq ix-xandir tal-Istat id-Deputat Nazzjonalista David Stellini ma qatx jomoda billi qal li ma ġara xejn li taħt Gvern Nazzjonalista Malta spiċċat taħt proċedura ta' deficit eċċessiv, Clyde Puli ħassu skomdu jgħid jekk għalih ukoll ma kien ġara xejn b'daqshekk. Filwaqt li beda jħares biex ħaddieħor ikun forċina biex isaqsih mistoqsijiet li xtaqu, is-Segretarju Ġenerali Nazzjonalista u Deputat tal-Oppożizzjoni prova jfarfar minn dak li qal Stellini. Jina, l-lum qed nitkellmu fuq dawn l-emendi ma nafx ma segwejx il-programmi Realtà. tal-intqal il-bieraħ. Jekk xejn b'din id-dikjarazzjoni skomda, Puli konferma li fil-Grupp Parlamentari Nazzjonalista ħatmu qiegħed jiġbed ħabel wieħed buħut mid-deputati nazzjonalisti qegħdin imorru fuq it-televiżjoni u jagħtu l-gambetti lil kap billi jagħmlu dikjarazzjonijiet imbarazzanti. Fil-fatt, fil-konferenza tal-aħbarijiet li organizza, għalkemm ma kritikax l-aġir ta' Stellini fuq it-televiżjoni, għad attent biex ma jnafrux, anke għaliex iħdeħ kien hemm Karol Akolina, deputat nazzjonalista ieħor li mhux darba jew tnejn imbarazza li tmexxija ta' Adrian Delija u ħada kontrih. Tander skomdu li quddiem is-suċċess li qed jikseb pajjiżna, is-Segretarju Ġenerali Nazzjonalista kompla jkun negattiv u jikkritika is-sewwa magħruf. Skontu, il-Gvern Malti kien ikkritikat mill-Aġenziji Internazzjonali ta' Kreditu anke jekk dawn li huma magħrufa li ma jħarsu lejn wiċċ ħadd reġgħu taw ċertifikat ta' eċċellenza lill-ekonomija Maltija. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.